Ir-rebbi tat-tieni edizzjoni ta' X Factor Malta u Destiny! Destiny ċikunjera rebħet it-tieni edizzjoni ta' X Factor Malta u se tirrappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision Song Contest li se jsir f'Rotterdam fl-Olanda f'Mejju li ġej. Min 4 finalisti f'serata mill-isbaħ is-sibt fil-għaxija kienet il-kantanta ta' 17 sena li spiċċat fil-quċċata tal-kompetizzjoni bil-kanzunetta He Lives in You. Qabel tħabbar jisem Destiny ġew eliminati il-kantanti Kyle Kutaja u l-grupp ta' 5 Violet Fate biex imbagħad fl-aħħar fażi Destiny kontestat lil kantanta Justine Shorefit li wkoll kisbet suċċess kbir fl-età ta' 16-il sena. Fis-serata tas-sibt spikkat l-interpretazzjoni ta' kanzunetti klassiċi Maltin fosthom l-aħħar bidwi Fiti Lasel u Tfajjel ċkejken. Bir-rebħa ta' X Factor, Destiny se tiffirma kuntratt ma' dar ta' diski prestiġjuża u f'Mejju li ġej tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest. Il-kanzunetta li se tinterpreta f'Rotterdam qatt trid titħabbar iżjed il-qudiem. Di ma kienx l-ewwel dera ta' Destiny f'avvenimenti kbar bħal dan, e kif lura fl-2015 rebħet il-Junior Eurovision fil-Bulgarija, kif ukoll deret f'shows importanti bħal Britain's Got Talent f'Londra. Fil-finali tas-sibt spikka wkoll ir-ritorn tal-kantanta Uċija Michaela Paċ li s-sena li għaddiet rebħet l-ewwel edizzjoni ta' X Factor u rappreżentat lil Malta fil-Eurovision bid-diska Chameleon. Intant fost dawk li awguraw lil Destiny kien hemm il-President ta' Malta George Vella, il-Prim Ministru Roberta Bela, kif ukoll il-Ministru Carmelo Bela li kollha deskrivewa bħala żagħżugħa b'vuċi mill-aqwa u mimlija b'talent mużikali u enerġija pożittiva. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.